Din is-sena se jgradwaw 2737 student mill-Università ta' Malta. Għandar buħra kienu tfajliet l-aktar li se jgradwaw 1658 fil-waqt l-ġuvintur jammontaw għal-1079. Ma dawn jinaqdu kol 124 studenti baranin It-tlieta u l-erba fil-axija fil-Konkatedral ta' San Juan saru l-Uddi ta' tarat terħajra l-istudenti li se gradwaw bejn il-ħamis li ġej u s-sitta ta' Deċembru li ġej. Palma ġara fis-snin li għaddew, iċ-ċerimonji tal-oti tal, tal lawri għall-istudenti post se sej siru fil-knisja tal-ġizwiti il-Belt, fil-wqat l ċerimonji l-oħrajn se siru fis sala ser temi zammit fil-kampus tal-Università l-Msida. L-akbar ammont ta' studenti li se jgradwaw 515 huma mill fakultata tal-Ekonomija, segwiti mill fakultata tal-Edukazzjoni bi 397 u l fakultata tal-Liġi bi 356. Fawdex u ma 279 la monta l istudenti li, li se gradwaw blagbara monti tawċin juqodu rabat u xara. F'Malta, il-lokalitajiet blagbara monta studenti universitarji li se gradwaw u ma minħattar tul mosta. Blanqas lokalitajiet ikunu li blitta tal-kottonera fostom lisla bi student wieħed 11 minn bormla um lebda student mil-birgu. Favorite News jewgura kull suċċess l istudenti kollha li, li gradwaw din is-sena, mod speċjali lill-kollega fil-Kamra tal-Aħbarijiet Francesca Bela, li se tigradwa b'masters fl-istudji diplomatiċi.